Malta għandha ħafna x'toffri kemm jekk f'termini tal-istorja tagħha, tal-kultura u anki tat-temp. Dawn huma biss ftit minn ħafna affarijiet bih li għandu pajjiżna, madankollu illum xorta waħda mhux jirnexxienu nattiraw turisti ta' kwalità. Jekk iddikjara l-editorjal ta' The Malta Independent fejn qal il-gvern qed juża l-buzzwords ta' turizmu ta' kwalità, iżda fir-realtà qed naraw problemi kbar u meta tajdan kollu u ma toffrix il-kwalità tkun qed tom fil-medjokrità. Fl-analiżi li wettaq l-editur ingħatat ħarsa lejn l-aħħar episodji li naraw spiss fuq il-medja biġliet f'Paġeville, San Ġiljan u f'Taslima. L-editorjal jgħid li Malta b'mod ġenerali tibqa' pajjiż sikur ħafna fejn tgħix. Iżda fl-istess ħin ninnutaw inċidenti li seħħew fl-aħħar ġimgħat b'argumenti li anke waslu biex persuni jiġu maqtula. L-editorjal jistqarru wkoll li t-terminu tal-ambjent m'għandux ikun ristrett ta' nuqqas ta' spazji ħodor miftuħa, iżda wkoll kwistjoni ta' ndafa, ta' storbju u ta' dak li jolqot lajn. Il-turisti jħossuhom mhux milquha bl-aqwa mod meta żoni li suppost huma maħsuba li jkunu fost l-aktar turistiċi huma iżda issa karatterizzati minn bini iddisinjat b'mod tant gris u deprimenti li wieħed jistaqsi kif issawru b'dan il-mod. Wieħed ukoll jistaqsi dwar kif it-turist jista' jħossu tajjeb meta jgħaddi minn bankina meħuda kważi esklusivament minn ristorant u ftit spazju għan-nies u dan jottu ukoll għal Maltin li jippruvaw jgħaddu minn fuq l-istess bankini. Intqal ukoll irridu narfu l-ilmenti li saru fuq il-kwalità tal-ħajja u l-prezzijiet ta' stabilimenti tal-ikel u l-ospitalità, partikolarment fejn jidħlu ristoranti u jeħtieġ li wieħed jieħu azzjoni fuq l-istaff fl-istabilimenti tal-ikel u l-mod kif anki l-bajjiet pubbliċi qed isiru kważi tal-privat. L-editorjal għala billi tenna li bejn il-kliem u l-fatti hemm baħar jikkumbatti u jeħtieġ li l-gvern jieħu ħsieb li ma jagħmilx biss buzzwords għat-turiżmu iżda joffri tassew dak li qed nirriklamaw bħala prodott.